Encounter li norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għaż-żgħażagħ u għall-gruppi kollha. Ħajkun hemm camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkol ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mija. Għajdila. Għetlek l-istess sir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link miflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social star ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa vera ħallik ta' ċaw. Ġejja, tarġa' xi semmi l-iktar encounter. Mela hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija li għexet fis-seklu 13, twildet fis-sena 1207, kienet it-tifla ta' Indrittini tal-Ungerija, iż-żewġet Ludoviku kellhom 3 tfal. U iddedikat ħajjita kemm għall-familja, imma wkoll għal dawk li huma fil-bżonn, fil-fatt meta Romlot mbagħad iddeċidiet li tagħti ġida lil foqra tibni sptar u dduri stess bil-morda. Eżempju sabiħ ħafna ta' mħabba fil-prattika ta' kif kienet tgħix il-fidi falla bl-imħabba lejn dawk li huma fil-bżonn. Hekk nitolbu llum il-mulej biex l-ispirazzjoni ta' din il-qaddisa Santa Elisabetta tal-Ungerija jgħinna lilna l-koll narfu kif il-fidi ngħixuha fl-emil tagħna, speċjalment fl-emil ta' mħabba maħutna fil-bżonn u fil-każ ta' Santa Elisabetta speċjalment mal-morda, illum niftakru ħafna fihom u dawk kollha li jagħtuhom is-servizz u ngħinuna li jeħtieġu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajt il-Santa Elisabetta tal-Ungerija il-grazzja li taraf u tweġġaħ lil Kristu fil-foqra. Bit-talb tagħha għamel inħobbu b'imħabba kbira lil foqra u l-imġarba u naqduhom minn qalbna bla għeda. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim mill-ktieb tal-Erf. Tassew boloħ minn twelidhom daw kollha li ma rfux il-Alla u mill-ħwejjeġ tajba li jidhru ma waslux biex jarfu lil dak li hu. Lanqas arfu minn għamilhom huma u jarawhom b'għajnejhom. U mbagħad in-nar, ir-riħ, l-arja ħafifa,
id-dawra tal-kwiekeb, il-mewġa qawwija, id-dawl tas-sema li jmexxi d-dinja, lil dawn ħasbuhom Allat. Jekk ħasbuhom Allat għax taxqu biġmielhom, imisshom jifhmu kemm hu aħjar minnhom is-sit tagħhom. Għax min ħalaqhom hu l-bidu ta' kull ġmiel. Jekk jistaġbu bil-qawwa u l-ħidma tagħhom, imisshom jindunaw minnhom kemm hu aqwa dak li għamilhom. Għax fil-kobor u l-ġmiel tal-ħlejja jinaraf bħal fi ġbija dak li għamilhom. Imma dawn mhumiex ta' min ilumhom wisq, għandhom nejn ħarġu mit-triq it-tajba u ma jfittxu lill-Alla bix-xewqa li jsibuh. Ifittxu bir-reqqa l-emejjel tiegħu, iżda tħawdu b'dak li raw fihom daqskemm huma sbieħ. Imma lanqas dawn huma ta' min jadirhom. Għax jekk setgħu jarfu daqshekk u jħadmu moħħhom fuq il-ħolqien, kif ma sabux aktar malajr is-sit tiegħu? Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ismewwiet ixandru il-glorja tal-Alla, ismewwiet ixandru il-glorja tal-Alla. Ismewwiet ixandru l-glorja tal-Alla, emili dejħ tħabbar fil-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Flimkien, ismewwiet ixandru il-glorja ta' Alla. M'hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħenhom, mad-dinja kollha tinxteret kliemhom. Flimkien, ismewwiet ixandru il-glorja ta' Alla. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom, għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bejn il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka. Imbagħad ġie d-duluvju u qeredhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot, kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibijaw, iħawlu, jibnu, imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla baċċita ta' nar u kubrit mis-sema u qeredhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bejn il-bniedem. Dak il-jum min ikun fuq il-bejt ikollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx joħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura, ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa, iżda min jitlifa isalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieqed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitnu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu fejn mulej? U weġibhom fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Dan huwa il-kliem ta' Ġesu illi smajna fl-akklamazzjoni ta' qabel l-Evanġelju, meħud mill-Evanġelju ta' San Luqa. U ħaġa li żgur tolqotna hi kif hawnhekk qabel l-Evanġelju nisimgħu dal-kliem qawwu qalbkom. Imma mbagħad meta naqraw dan l-Evanġelju
qisu jagħtina l-impressjoni illi m'hemm xejn li qawwilna qalbna u li jgħinna biex nerfgħu rasna. Anzi, isek tieħu l-impressjoni hawnhekk illi Ġesu qed inissel il-biża'. Fil-fatt, hawn jitkellem fuq żmien Noe u jitkellem fuq il-qerda, jgħid eridhom il-koll. U jitkellem fuq żmien Lot u l-istess, juża l-istess kliem, eridhom il-koll. Aw isek tieħu l-impressjoni kif kelma li nħobbu nużaw illum ta' negattività. Ġesu qisu negattiv hawnhekk għaliex jitkellem b'dan il-mod. Imma Ġesu qatt ma tkellem biex inissel il-biża'. Anzi, il-kliem tiegħu u kliem li jgħinna noħorġu mill-biża' jekk aħna insegwuh. Fil-fatt, Ġesu dejjem hekk qal u anki jekk imorru lura fit-Testament il-Qadim il-kelma t'Alla hija dejjem kelma illi tgħinna ma nibżawx. U dan huwa importanti ħafna għalina għaliex kultant ikun hawn min anki fostna isu jgħid kliem li jbeżza. F'liema sens, pereżempju jgħidlek wasanna fl-aħħar tad-dinja. Issa fl-aħħar tad-dinja tista' tkun għada u tista' tkun baqalha ħafna snin. Imma li kuljum tgħid li wasanna fl-aħħar tad-dinja biex isek tbeżza, dika mhix sewwa u mhix skont il-kliem ta' Ġesu. Ġesu ma jgħid xejn biex lilna ibeżżana, imma jgħid kliem biex lilna jgħinna ma ngħixux aljenati. Hekk iva. Jgħid kliem li jurina r-realtà biex aħna ma ngħixux aljenati u ninsew dak li huwa l-aktar importanti fil-ħajja. Fil-fatt isemmi hawnhekk. U din interessanti. Hawn jgħid fi żmien Noe kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu. Hemm xi ħaġa ħażina f'dawn? Hawn mhux qed jgħid kienu jieklu u tant jieklu li jieklu żejjed ma jaħsbux l-oħrajn jagħmlilhom il-ħsar, jixorbu u jkunu fis-sakra. Jiżżewġu jħalltu fi żwieġ. Hawn mhux qed jgħid hekk Ġesu. Hawn qed jitkellem fuq il-ħajja ordinarja tagħhom u qed jgħid affarijiet li minnhom infushom mhumiex żiena. L-istess meta jitkellem fuq Lot, jgħid kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibiegħu, iħawlu, jibnu. Aw, mhux qed jgħid kienu ibiegħu u jqarqu fil-beħ, jew inkella jiqirdu s-siġar flok iħawlu, jew jibnu fejn m'għandhomx jibnu u jiqirdu l-ambjent, aw qed jgħid affarijiet minnhom infushom tajbin. Ma hekk qed jgħid Ġesu fl-istess ħajja tagħna ordinarja jista' jiġrilna li aħna ngħixu aljenati minn ħaġa l-oħra u ninsew dak li huwa l-aktar importanti. U hekk il-messaġġ li jrid jagħtina Ġesu huwa biex aħna narfu ngħixu l-ħajja tagħna mod tajjeb imma qatt ma ninsew l-iskop il-mixja fejn trid twassalna, qatt ma ninsew il-Alla, il-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna illi tgħinna biex dak li nagħmlu jkollu sens u biex dak li nagħmluh tassew b'imħabba u nagħmluh ukoll għall-glorja tiegħu. Fil-fatt, innutaw kif San Pawl fl-ittra tiegħu l-Korintin, fl-ewwel ittra, juża kliem minn dan u jgħid sew jekk tieklu, sew jekk tixorbu, jew tagħmlu xi ħaġa oħra, għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. Mela qed jgħid
fil-ħajja ordinarja tagħna għandna nfittxu li dak li nagħmluh tajjeb u nagħmluh għall-glorja ta' Alla u nagħmluh bimħabba. U meta nagħmlu hekk, jiġifieri ngħixu faqda ma' Alla u mbagħad jurina kif il-ħajja tagħna irridu ngħixuha wkoll b'mod li naħsbu fl-oħrajn. Bħal meta nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Elisabetta ta' Ungerija li eżempju mill-isbaħ ta' kif taħseb fl-oħrajn. Mhux sempliċiment fik innifsek, jiġifieri kollox qisu jdur miegħek innifsek, imma taħseb fl-oħrajn speċjalment f'dawk li huma l-aktar fil-bżonn. U hemmhekk inkunu qegħdin ngħixu l-ħajja ordinarja ta' kuljum imma b'mod li nagħtu glorja lil Alla u l-għajnuna lil dawk li huma fil-bżonn. Il-kliem tiegħu Ġesu llum isejħilna mhux għal azzjoni ta' disperazzjoni, imma għal azzjoni deċiżiva, ta' deċiżjoni. U nitolbu għalhekk il-grazzja llum li aħna ngħixu tassew mhux aljenati fil-ħajja, imma ngħixu bil-preżenza tiegħu u jarrafna ħafna aktar l-iskop tal-ħajja tagħna ikun magħna biex jgħinna naslu dak li hu tajjeb, dak li hu sewwa, ħalli fil-ħajja tagħna ta' kuljum dak li nagħmluh dejjem għall-glorja tiegħu u bl-ikbar imħabba kif għallimna hu. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulejjejna biex dak li nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum dejjem inżommu l-preżenza tiegħek f'qalbna f'moħħna u nagħmluh dejjem għall-glorja tiegħek u bl-ikbar imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li għatuhom l-għajnuna u s-servizz biex fuq l-eżempju sabiħ ta' Santa Elisabetta ta' Ungerija jaqdu din il-missjoni tagħhom bl-imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajina, għal-paċi fl-Art Imqazza, fil-Palestina u fl-Iżrael. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej biex tagħtina xita, fejjieda u f'waqta illi tagħmel il-ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal vokazzjonijiet, speċjalment għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex ikunu ħafna dawk li jwieġbu għas-sejħa tal-mulej biex jaqduh fil-poplu tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarjiem mulej jilqagħhom fi ħdanek u għat il-faraġ lill familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba bla qista ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja ta' naġeb tal-qaddisin tiegħek int dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna x-xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħa l-kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għatinina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giuseppe mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dobietna bħalma nafru l-minu ħati għalina.
la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salbna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi bit tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti ġedditna bil-misseri qaddisa tiegħek, mexxina wkoll bl-eżempji ta' Santa Elisabetta ta' Ungerija li qimet lilek btieba bla qiegħda u għamlet il-ġid il-poplu tiegħek bimħabba li ma bħala bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għaliki smat tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għaliki smat tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna minn kull deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa
ونبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlopalina midinbin, issa fissija tal-mawtana, amen. Gloria للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. ماريا سانتissima أورينا li inti omna għaliki isma talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda flat. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denji, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spirtu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama.
Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. u xebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħen għalina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Santa Elisabetta tal-Ungerija. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna,
itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.